B'investiment ta' aktar minn 45 miljun euro l-edukaturi u l-ħaddiema fil-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST se jaraw l-aqwa ftehim b'żidiet fil-pagi u kundizzjonijiet aħjar fuq il-post tax-xogħol dan biex igawdu kemm il-ħaddiema kif ukoll l-istudenti li se jkomplu jingħataw l-aqwa servizz edukattiv possibbli. Preżenti għal dan l-iffirmar ta' ftehim kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela li fisser dan il-ftehim bħala investimenti qawwi fis-settur edukattiv. Dr. Abela sostna li kif ġimwiegħed dan il-ftehim ħaddan l-aqwa titjib fil-kundizzjonijiet tal-edukaturi fl-MCAST minn progress iżjed maġġel fil-karriera għal żidiet b'saħħithom fil-pagi u allowances ġodda. Intqal li l-MCAST se jkollu lodda meħtieġa biex ikompli attira l-aqwa edukaturi speċjalizzati fuq sma differenti. Il-ftehim kollettiv jindirizza wkoll il-kwalità fil-klassi u ħarsien tal-istudent biex kompli tittejjeb l-esperjenza edukattiva tiegħu. Dan kollu se jsaħħaħ lill-istudent u jagħtih futur ċar bażliet konkreti biex javvanza fil-ħajja. Il-Prim Ministru kompla li l-edukaturi huma il-mutur fil-qasam edukattiv u l-aqwa għodda biex l-istudenti fil-vokazzjonali ikomplu jimirħu. Qed ninvestu fil-ftuħ mill-ġdid tal-iskola ta' Snajja hawn ukoll fl-MCAST mis-sena vokazzjonali illi jmiss hemmhekk ukoll qed irraġġaw lura żball strateġiku li sar f'dan il-pajjiż numru ta' snin ilu, żball illi aktar ma jgħaddi żmien aktar qiegħed jinħass il-kobor tiegħu għaliex ir-realtà turik illi ħafna ħaddiema mħarġa llum qegħdin jikbru fl-età u allura il-vojt qiegħed dejjem jikber u nemmen li dan se jkun pass kruċjali biex nindirizzaw dak l-iżball li sar fil-passat. Hawnhekk hu sostna li l-Gvern jemmen fil-ġustizzja soċjali u allura l-edukazzjoni hi ta' priorità. Semma li kif titkellem ukoll il-Viżjoni Malta 2050 il-Gvern u kommess li fis-snin li ġejjin ikompli jixpruna tagħlim li jissarraf fl-aqwa opportunitajiet u karrieri għaż-żgħażagħ fuq sma li jrendu u jagħtu valur miżjud fl-ekonomija tagħna. Għaliex nemmen li dan il-pajjiż huwa wieħed li vera m'għandux riżorsi naturali, però monijin bl-iktar riżorsa importanti li qatt jista' jkollu pajjiż, ir-riżorsa umana. U hemmhekk fejn verament b'saħħitna, u allura fejn hemmhekk verament irridu nibqgħu ninvestu f'din l-iprem riżorsa li għandu l-pajjiż ħalli nkomplu nagħmluha l-ġojjel tagħna. Dr. Abela fakkar ukoll li dawk fl-MCAST huma fost dawk iż-żgħażagħ li għall-ewwel sena jew it-tieni sena qed jingħataw lotja annwali ta' 500 euro għal massimu ta' 1500 euro fuq 3 snin talli komplow bil-vjaġġ edukattiv wara l-età obbligatorja. Minnaħa tiegħu il-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima afferma li dan il-ftehim iħares lejn diversi aspetti marbutin mal-professjonijiet u ħaddiema varji. Ftehim li ħares lejn dawk li huma kondizzjonijiet tax-xogħol. Ftehim illi ħares lejn dak li huma opportunitajiet illi tant huma mfittxija minn nies professjonisti illum il-ġurnata. Ftehim illi indubjament irid jara li anke l-istudenti jieħdu dak illi ħaqhom. Il-prinċipal tal-MCAST Stephen Vella qal li dan il-ftehim ifisser ħafna għall-istudenti kollha involuti li tifittxu li jikbru kemm bħala persuni kif ukoll bħala professjonisti u li jixtiequ jikkompetu mhux biss f'Malta iżda wkoll fuq livell internazzjonali. F'din l-okkażjoni tkellem ukoll il-President tal-Union tal-Għalliema l-MUT Marco Bonnici li qal li dan se jwassal ukoll biex għall-ewwel darba l-MCAST joffri il-professorat lil gradi f'dan il-ftehim.